L-Eks Kandidat Nazzjonalista Ivan Bartolo kellu kliem Iebes lejn il-Partit Nazzjonalista. Meta pparteċipa fil-programm Pjazza, Ivan Bartolo li fit-telliq għall-kap kienet jappoġġi lill-eks għall-aġir qal li f'dan l-istadju l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn bniedem ta' esperjenza fit-tmun. Spjega kif l-oġġettiv tal-Partit Nazzjonalista bħalissa mhux li jirbaħ iżda li jirranġa, jissaħħaħ u jingħaqad. Wara li kkontesta l-aħħar elezzjoni ġenerali, Ivan Bartolo kienet jikkonsidra li jikkontesta l-kariga ta' kap nazzjonalista. Iżda f'botta diretta l Adrian Delia, Bartolo qal li huwa m'għandux biżżejjed esperjenza politika. Bartolo daħal fil-politika fi frar li għadda meta nieda l-kampanja elettorali tiegħu. Personalment naħseb li fil-ħajja naffejnu posti u jiena dejjem għad tisma' jiena ma nistax minn xejn u mbagħad nispiċċa x'imkien. Jiena nemmen li fil-ħajja titla tarġa'. Fl-intervent tiegħu Ivan Bartolo tkellem bi ħsieb realistiku u qal li hemm ħafna affarijiet li qed isiru mill-Partit Laburista fil-Gvern li ma tistax tikritikhom. Qal li huwa ma kienx qed jemmen dak li beda jgħid il-Partit Nazzjonalista lill-partitarji tiegħu li fl-aħħar elezzjoni ż-żewġ partiti kienu ndaqs u li saħansitra l-Partit Nazzjonalista seta' jirbaħ l-elezzjoni. Li fil-li kien hemm mument fejn konna fuq il-fosos u kien hemm li qegħdin ras imbras u kien hemm dak il-ħafna ħajt. Hemm min tali li kienu ras imbras? Jiena qatt ma hemm min tali. Jien personalment. U r-raġuni hija li forsi minn semana nitkellem fuq ir-radio is-sibt li għadda, jiena nemmen li l-Partit Laburista sewwa li fil-verità huwa partit organizzat. Bartolo kellu kliem ta' kundanna għall-intriċċi u manuvri li qed isiru bħalissa fil-Partit Nazzjonalista waqt l-elezzjoni sabiex jinħatar kap ġdid. Fost l-iktar li rrabjaħ kien meta Adrian Delia sejjaħ lill-Partit Laburista bħala l-għadu tiegħu. Mhux l-għadu ta' Nkunu ċaru. Għax dak huwa żball. Qalu min qalu huwa żball. Sewwa mhux l-għadu, aħna maħniex edewwa. Bartolo der imħasseb ukoll bil-kummenti li qed jagħmel id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li qed jappoġġja lil Sajt. Fl-aħħar ġimgħa Azzopardi kiteb qatih kontra Adrian Delia. Fil-waqt li kkundanna dan l-aġir, Ivan Bartolo qal li hemm bżonn li ċertu nies ma jaqpgħux jimxu bl-ego. Ivan, dew l-ewwel darba li rajtum daw tip ta' posts? Le, riġveri ta' Jason Azzopardi mod kif jitkellem, naħseb jinkwetaw kien. Żgur li jinkwetawni. Mhux ovvja jinkwetawni u l-verità hi naħseb li jiena nagħmel appell minn hawn lil kulħadd ta' ġifieri li wasanna f'sistat fil-pajjiż li naħseb li ħafna nies għandhom bżonn jaqbdu l-ego u jagħmluh off, jitfuh. Okay, because they are driven by ego, ħankunu ċari. U l-eks kandidat nazzjonalista Ivan Bartolo kellu messaġġ ċar għall-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li offra l-għuna tiegħu lill-Partit, qal li ħadd m'għandu bħalissa jippretendi li se jitla' Kastilja. Jekk li batu għalija, jien immur nofrihom. U mmur nofrihom b'ġenwinità m'għandix aġenda. U jekk xi ħadd ħajġi hemmhekk b'xi aġenda biex itella xi ħadd Kastilja, jiddispiċini ngħidlu minn hawn u minn hu mhux postok hemm.